Sa Mejju tas-sena d-dieħla qed nara li Malta u Għawdex ikunu f'normalità sħiħa bil-COVID-19 tkun xi ħaġa tal-passat. Iddikjara dan b'ton ta' tama u pożittività l-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela f'attività politika il-ħadd filgħodu fejn saħaq ukoll kif pajjiżna mistenni jkun minn ta' quddiem li jirkupra mill-effetti li ġabet magħha il-pandemija. Sa Marzu irrid nara li l-ekonomija tagħna tkun irpiljat sew. Sa Mejju irrid nara li nkunu business as usual. Sa Mejju. U f'Mejju nitkellmu dwar il-COVID bħala xi ħaġa tal-passat. Irrid li Malta u Għawdex tagħna jkunu l-ewwel li jirkupraw. Fl-indirizz tiegħu il-Prim Ministru Malti ħabbar li l-bars u l-każini li kellhom jalqu minħabba restrizzjonijiet tal-pandemija se jibdew jieħdu l-għajnuna bil-ħlasijiet tal-pagi għal ħaddiema. Dawk il-bars u każini li jingħalqu fil-bidu ta' Novembru b'avviż legali li daħal fil-bidu ta' Novembru li fetħu wara Marzu li allura ma kinux qed jirċievu il-wage supplement, issa se jibdew jieħdu wkoll huma l-wage supplement. Mhux biss millum imma b'effett mill-bidu ta' Novembru, ġifieri se mmorru blura l-wage supplement joħduh ukoll mill-bidu ta' Novembru. Dr. Bela tenna kif pajjiżna sa xahar ieħor ikun beda triq lura lejn in-normalità anke għal fatt li se jkun minn tal-ewwel li jkollu l-vaċċin u biżżejjed dożi għal kulħadd. Ma naqas li jsemmi kif Jannar se jara wkoll it-tqassim ta' tieni set tal-vouchers li se jkomplu jservu ta' spalla għan negozji Maltin u Għawċin. Se nisbħu b'Jannar bil-vaċċin f'idejna. Se nisbħu b'Jannar b'50 miljun euro vouchers x'inqasmu u x'jintefqu għand in-negozji tagħna, għand il-bars, għand ir-restaurants ta' pajjiżna, stabbilimenti oħrajn. Hekk se nibdew b'Jannar b'vaċċin f'idejna, ħsibna s-saħħa bil-vouchers f'idejn in-nies biex jonfquhom fl-ekonomija tagħna, saħħa, ekonomija, il-well-being tan-nies, il-benesseri tan-nies. Il-Prim Ministru qal li dan kollu se jsir grazzi għal kooperazzjoni u s-sagrifiċċju tal-poplu Malti li mill-ewwel ġurnata fehem mexa mar-regoli u ħasbu f'dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà. Semma kif issa baqa' l-aħħar sforz fejn imbagħad se nibdew b'vantaġġ kbir, vantaġġ ta' pajjiż b'saħħtu li baqa' fuq saqajh.